Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat jgħid li l-istabilità fil-pajjiż ma tiġix b'vot ta' fiduċja u l-Prim Ministru jaf li l-ebda vot ta' fiduċja mhux se jsolvilu l-kriżi li għandu fil-gvern tiegħu. Fil-programm Affaritana Joseph Muscat saħaq li l-problema li għandu l-gvern mhijiex individwi bħal Franco De Bono iżda Lorenz Gonzi nnifsu. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jibqa' ma jikkommettix ruħu dwar il-futur ta' Franco De Bono bħala assistent parlamentari fl-uffiċċju tiegħu u jgħid biss li wieħed qatt irid jara. Gonzi reaġixxa b'dan il-mod wara li Franco De Bono mhux biss ma segwix l-ordnijiet tiegħu biex jivvota kontra l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni imma wkoll li kritikah bl-aħraġ dwar l-istat li tinsab fih id-demokrazija f'Malta. L-isptar Mater Dei qed jittieħdu miżuri biex ma jkomplix jinfirex il-mikrobu Klebsiella pneumonia. Dan il-mikrobu nstab fi 11 il-pazjent, 8 minnhom fit-taqsima tal-kura intensiva. Il-pazjenti infettati ġew iżolati. Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena aktar minn 14,000 pazjent kellhom jixtru 4 tipi ta' mediċini li suppost jingħataw b'xejn għaliex kienu out of stock. Dan irriżulta minn tarif li ngħata fil-Parlament. L-ispiża ta' kull pazjent kienet bejn 10 euro u 114 euro fix-xahar. Wieħed mill-isbaħ ġonna privati f'pajjiżna jinsab f'periklu li jinqeret għal kollox wara deċiżjoni tal-Bord tal-Appelli tal-MEPA. Il-Kunsill Lokali ta' Ħalaxa, ir-residenti waqdiet ambjentali isemmaw leħinhom. Numru ta' kokijiet minn madwar id-dinja fosthom mill-Amerika, Portugal, Franza u pajjiżna se jkunu qed jieħdu sehem fl-ikbar kompetizzjoni kulinarja li tiġi organizzata kull sentejn u li se ssir f'pajjiżna matul il-ġimgħa d-dieħla. Tkompli tikber il-pressjoni fuq il-Prim Ministru Grieg George Papandreou li qed jipprova jgħaqqad gvern ta' unità bilan li jkun jista' jgħaddi mill-Parlament il-pakkett ta' għajnuna tal-Unjoni Ewropea.